L-għodwa tajba. Sentejn ilu l-poplu ta' sinjal b'saħħtu ħafna favur bidla fid-direzzjoni f'dan il-pajjiż. 2 years down the line, il-bidla fid-direzzjoni qiegħda tinħass permezz ta' aktar xogħol, il-ħolqien ta' aktar ġid u ta' ekonomija li minn waħda li kienet qiegħda tistaġna issa saret waħda mill-aktar illi toħloq xogħol u li tikber fl-Unjoni Ewropea kollha kemm hi. Huwa sinjal fil-fema tiegħi illi dak illi kkampanjajna fuqu sentejn ilu qed jitwettaq b'mod illi forsi wkoll issorprenda lil dak l-aktar ottimisti għaliex ma kinux jistennew li fi żmien tant qasir kien ħajnħoloq daqstant postijiet tax-xogħol, konna ħaniġġeneraw tant investiment, kien ħatikber tant l-ekonomija tal-pajjiż. F'sentejn biss qegħdin jisiru affarijiet li l-poplu Malti u Għawċi kien donnu kważi qata' qalbu illi qatt jista' jara f'pajjiżna. Bidliet ekonomiċi, bidliet soċjali illi l-poplu huwa għaċċan għalihom. Fil-qasam tal-ekonomija u x-xogħol ksibna riżultati lilin minn kull stennija. Minn Marzu il-hawn taħt dan il-gvern l-impjiegi full-time żdiedu bi 17 lill-impjieg kuljum. Kważi 3 darbiet aktar miż-żieda taħt l-amministrazzjoni l-oħra. F'20 xahar biss inħolqu postijiet tax-xogħol daqskemm kienu nħolqu f'5 snin sħaħ fil-leġislatura ta' qabel. Dak huwa il-pols tal-ekonomija. Jekk hemm indikatur wieħed li huwa wieħed l-ekonomija tibbaża ruħha fuqu huwa l-ħolqien tax-xogħol. U li f'20 xahar, laqqas qed ngħidu 24, f'20 xahar biss l-aħħar statistika li teżisti nħolqu postijiet tax-xogħol daqs 5 snin sħaħ għalija huwa sinjal ta' suċċess. B'mod partikolari anke f'Għawdex. Fejn f'Għawdex fl-aħħar sena tal-gvern ta' qabel kienu nħolqu biss 18 il-post tax-xogħol. Paragun ma' dan kollu f'sena waħda taħt dal-gvern inħolqu aktar minn 500 post tax-xogħol differenti. Il-qasam tax-xogħol li huwa l-frott tal-ottimizmu li hawn fil-pajjiż imma nirrikonoxxu l-fatt ukoll illi għatanna persuni qiegħda u għalhekk qegħdin naħdmu sabiex jkun hemm aktar taħriġ, speċjalment għaż-żgħażagħ, kif ukoll il-qasam u l-kwistjoni tal-prekarjat fejn qegħdin naraw dejjem aktar illi nagħlqu t-toqob kollha illi minnhom ikun hemm ftit li huma ftit ħafna employers li jippruvaw iduru mal-liġi. Irnexxielna f'sena waħda biss fl-ewwel sena inraħsu l-kontijiet tad-dawl u tal-ilma għal familji, issa ftit tal-jiem oħra, ftit iktar minn 20 jum ieħor ħankunu qegħdin inraħsu b'25% il-kontijiet tad-dawl, il-kontijiet tal-enerġija għal kumpaniji, għal negozji kollha minn dawk żgħar mill-ħanut tal-kantuniera, mir-restorant iż-żgħir sal-ikbar fabbriki, sal-ikbar lukandi li għandna fil-pajjiż. Ħajkunu qegħdin jiffrankaw 25% mill-kont tagħhom. Dan huwa fil-fema tiegħi kisba enormi li ħatati competitive boost lill-ekonomija Maltija permezz tal-troħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma għal-familji u issa coupled mal-kontijiet mar-roħs tal-kontijiet tad-dawl u tal-ilma għan negozji din is-sena 2015 ħankunu qed nagħtu injection l-ekonomija Maltija ta' 70 miljun euro. 70 miljun euro iffrankati minn flus il-poplu u li issa ħajkunu dawn il-flus ħajibqgħu fil-bwiet tal-familji u tan-negozji, ħajmorru għal reinvestment, ħajmorru għal tifdil, ħajmorru għal ħolqien ta' aktar xogħol. U 70 miljun mhux ta' darba imma 70 miljun kull sena. Dan huwa fil-verità wieħed mill-ikbar programmi ta' investimenti fl-ekonomija direttament fil-bwiet tal-poplu, direttament fil-bwiet tan-negozji illi qatt rajna fl-aħħar snin fil-ġenerazzjoni reċenti f'dan il-pajjiż. Fl-istess ħin il-pjan tal-enerġija qiegħed jirnexxi. Irnexxielna u qegħdin jirnexxielna nirraħsu il-kontijiet kif imwiegħed. Proġetti li kienu waqgħu lura qegħdin jirnexxielna nagħmlu wasluhom to completion. Il-bieraħ għalaqna formalment il-power station tal-Marsa 27 sena wara illi kien imwiegħed illi dajn ħatkun qiegħda
tingħalaq. Wasalna issa fil-final biex ikonna l-interconnector, proġett illi ilu kien waqa' xhur lura taħt l-amministrazzjoni ta' qabel, kien totalment mar haywire, u fl-istess ħin irnexxina nattiraw investiment ġdid fl-Enemalta li jassigura l-post tax-xogħol tal-ħaddiema tal-Enemalta, li jassigura investiment privat, li jassigura wkoll li jkollna investiment fl-istess ħin minn waħda mill-ikbar kumpaniji tal-enerġija fid-dinja li ħadet minority shareholding fl-Enemalta. U daħħa jwassal ukoll biex fi ftit tax-xhur ikonna l-qalba sħiħa għal ġenerazzjoni tal-gass. Il-fatt illi minkejja li l-qalba l-ġenerazzjoni tal-gass ittardjat ftit xhur mhux b'27 sena, imma bi ftit xhur u xorta nistgħu nraħsu l-kontijiet tad-dawl, juri li dan huwa pjan long term, mhuwiex pjan li kien maħsub ta' malajr, imma pjan maħsub tajjeb ħafna illi jilqa' għal dawn il-ċirkostanzi. Fl-istess ħin, in-nies għandhom aktar flus fil-but. Irnexxielna lill-familji li għadhom qegħdin jibdew, lill-familji żgħażagħ speċjalment min qed jixtri l-ewwel proprjetà tagħhom, il-first time buyers, tajnihom għal sena sħiħa u issa b'estensjoni li dalwaqt tiġi fit-tmiema f'Ġunju li ġej, eżenzjoni minn fuq it-taxxa tal-boll. Jfisser għal ħafna minn dawn iż-żgħażagħ, minn dawn il-koppji żgħażagħ, 5,000 euro dota pratikament biex wieħed jibda il-familja tiegħu tagħha. Għalija dik hija mod ta' kif nuru illi f'pajjiżna qiegħed qiegħda ssir id-differenza. Fl-istess ħriġna bi programmi kbar innovattivi ta' trasformazzjoni tal-ekonomija Maltija minn ekonomija li kienet qiegħda tistaġna, ekonomija ankrata fil-passat bħala modelli ta' xogħol u modelli ta' ħidma, għal ekonomija li hija forward looking u hija fost l-aktar waħda illi tħares il-qudiem fl-Ewropa permezz ta' programmi fost oħrajn, il-programm ta' ċittadinanza b'investiment li minkejja r-reżistenza kollha illi kienaw min-naħa tal-oppożizzjoni irnexxielna li nwasluha għal suċċess qiegħda twassal għal kontribut importanti fil-riżultati ekonomiċi tal-pajjiż, kontribut ikbar milli forsi wieħed jistenna għax in-nies li qegħdin jiġu hawnhekk sabiex jaraw il-programm ta' ċittadinanza tagħna qegħdin jaraw il-potenzjal tal-pajjiż, qegħdin jinvestu fil-pajjiż mhux biss fil-proprjetà imma wkoll fuq smoħra qegħdin joħolqu x-xogħol. U l-fatt li hemm pajjiżi oħra li qegħdin jikkupjawna bi programmi li m'għandhomx nofs il-requirements li għandhom il-programmi tagħna fil-fatt li aktar milli taqtalna qarbna tagħmilna aktar kuraġġ għax irridu nkomplu nippożizzjonaw il-programm tagħna bħala forsi l-iktar wieħed mhux biss ambizzjuż, ma l-iktar wieħed qiebes fl-Unjoni Ewropea ngħid jien fid-dinja kollha fejn huwa programm l-aqwa wieħed fid-dinja f'dak li għandu x'jaqsam ma' ċittadinanza f'investiment fejn mhux ħajkwalifika għalih kulħadd jikkwalifikaw għalih il-ftit u dawk il-ftit għax huwa l-unika programm issanzjonat mill-Kummissjoni Ewropea għandhom il-vantaġġ li jkunu parti minn programm verament l-aqwa wieħed fl-Ewropa u l-aqwa wieħed fid-dinja. Introduċejna miżuri verament fil-fema tiegħi progressivi li ħafna nies naħseb qas kienu joħolmu li jidħlu fis-seħħ tant malajr. Forsi m'emmnunix meta semgħuna nitkellmu dwarhom jgħidulek dawn huma wedi elettorali imma mbagħad ukoll issorprendew ruhom illi dawn iddaħlu tant malajr. L-Unjonijiet Ċivili. Din illum il-ġurnata f'pajjiżna wieħed mill-iktar pajjiżi li għandu leġiżlazzjoni progressiva f'dak li għandu x'jaqsam ma' civil unions bejn koppji tal-istess sess. Fejn minkejja il-ħullaballu kollu li kienaw dwar li koppji tal-istess sess jingħataw id-dritt li japplikaw għall-adozzjoni dik hija xi ħaġa li wettaqna, xi ħaġa li għamilna u xi ħaġa li aħna kburin ħafna biha. Minkejja li kien jingħad lilna li hemm biss minoranza li taqbel magħha. Għaddiet din il-liġi ma' l-ebda diżastru fil-pajjiż minħabba din il-liġi u aħna kburin biha. Bl-istess mod aħna kburin bil-fatt u nittama li l-oppożizzjoni mhux ħatkun qiegħda
taħsibha mill-ġdid dwarha din kif qalu kif indikaw ċertu kelliema tagħha fil-Parlament il-liġi dwar l-identità tal-ġeneru fejn qegħdin nadottaw ukoll waħda mill-iktar liġijiet progressivi li hawn fl-Ewropa kollha dwar il-gender identity fejn m'għandniex inkomplu niddiskriminaw kontra persuni li għandhom bżonn din il-liġi biex identifikaw lilhom infushom. Fl-istess ħin, issa ftit tal-ġimgħat oħra ħajkonna l-ewwel okkażjoni fejn żgħażagħ ta' 16-il sena jingħataw id-dritt tal-vot. Dawn fil-fema tiegħi huma miżuri li jindikaw li t-triq il-qudiem għal pajjiżna hija triq ta' leġiżlazzjoni progressiva u fadal ħafna aktar xi jsir. Fadal l-aħħar stadji tal-liġi dwar id-dekriminalizzazzjoni tad droga, dal-waqt nibdew niddiskutu d-donazzjoni tal-organi, dawn huma kollha liġijiet u leġiżlazzjonijiet illi pajjiżna għandu bżonn ħalli verament issir soċjetà progressiva. Fl-istess ħin irnexxielna indaħħlu il-garanzija għaż-żgħażagħ. Il-garanzija għaż-żgħażagħ li permezz tagħha qegħdin ngħidu li kull żagħżugħ u żagħżugħa f'pajjiżna li għandu iktar minn 16-il sena matul din il-leġislatura ħajkun jew l-iskola, jew jaħdem, jew inkella in training. Ta' sodisfazzjon kbir illi l-ewwel fażi ta' din il-garanzija għaż-żgħażagħ li ħadd ieħor kien jsejħilha l-garanzija tal-washing machines, imma naħseb hija waħda mill-iktar miżuri soċjali u ekonomiċi importanti li dan il-gvern qiegħda twassal biex minn kull żagħżugħ u żagħżugħa li jitlu f'dil garanzija 75 minn dawn iż-żgħażagħ are landing a job immediately. Jiġifieri mal-ewwel jirnexxielhom isibu xogħol ħafna minnhom mingħand min jagħtihom l-internship. Allura aħna l-programm tagħna qed nagħtu il-job exposure, qed nagħtu internships u 75% minn dak kollha li għandhom dawn it-tip ta' exposure qed jirnexxielhom illi they land a job fit-tmiem dak l-internship, fit-tmiem dak il-job exposure. Mhux tab xejn li f'sena waħda biss, f'sentejn skużawni, irnexxielna illi il-disimpjieg, l-unemployment fost iż-żgħażagħ innaqsuh saħansitra b'terz. Qegħdin ukoll issa fil-fażi li jmiss f'dak li għandu x'jaqsam, skużawni mhux f'sentejn f'sena, kemm nikkoreġi li f'sena rnexxielna naqsu l-unemployment fost iż-żgħażagħ b'1/3. Qegħdin issa fil-fażi li jmiss dak li għandu x'jaqsam ma' miżuri li permezz tagħhom innexxielna niċċentivaw aktar nisa li jidħlu fis-suq tax-xogħol. Waħda mill-key indicators fejn pajjiżna ilu għal snin sħaħ laggard fl-Unjoni Ewropea hija f'dak li għandu x'jaqsam mal-parteċipazzjoni tan-nisa fil-labor market. U dak huwa fil-fema tagħna potenzjal kbir ekonomiku barra illi il-sem tan-nisa fil-dinja tax-xogħol jitrasforma s-soċjetà tagħna. Jgħin fost oħrajn għall-indipendenza finanzjarja min-naħa tan-nisa li jwassal għal inqas problemi soċjali u jwassal ukoll għal aktar awtonomija u indipendenza fost in-nisa li jkunu jistgħu jieħdu deċiżjonijiet tagħhom f'ħajjithom mingħajr biża'. Dan irnexxielna nagħmluh speċjalment meta żidna f'sentejn biss, żidna b'6% ir-rata ta' nisa jaħdmu għamilnieh fost oħrajn jew mod ewlieni billi daħħalna u konna l-ewwel pajjiż fl-Unjoni Ewropea u aħna wieħed mill-ftit pajjiżi fid-dinja li għandna sistema ta' childcare universali ta' childcare b'xejn li huwa available għal kull min għal koppji kollha li jaħdmu tnejn jew għas single parents illi qegħdin jaħdmu. Kull tifel jew tifla taħt 3 snin illi l-ġenituri tagħha jew tiegħu jaħdmu 40 siegħa u jkollhom bżonn 40 siegħa childcare dik tiswa lil dik il-familja 6,000 euro fis-sena. Permezz ta' childcare b'xejn qed jirnexxielha lil dawn il-familji nagħtuhom 6,000 euro f'servizzi b'xejn li jfisser id-disposable income tagħhom żdied
u żdied drastikament, ifisser li meta koppja tiġi biex tiddeċiedi jekk persuna t-tieni persuna jaqblilix finanzjarjament il-familja li toħroġ illi taħdem, issa hemm dawk is-6,000 euro meħudin lil hemm mill-equation minn barra it-tax benefits il-ġodda illi daħħalna. Fil-fema tiegħi issa waħda mir-riformi l-kbar li imiss sabiex innaqsu d-diskriminazzjoni kontra n-nisa fid-dinja tax-xogħol hija dak li tħabbar fil-budget illi għadda u li aħna riżoluti li nibdew issa diskussjonijiet fi ftit tal-xhur oħra mal-constituted bodies, mal-social partners, kif inbidlu s-sistema tal-finanzjar tal-maternity leave. Llum il-ġurnata l-employer meta qudiemu jkollu għażla bejn raġel u mara, speċjalment mara li għada fl-età li jista' jkollha tfal, l-employer awtomatikament jidaħħal f'moħħu anke mhux bil-fors bl-iktar mod konxju, ma hemm qiegħda l-konsiderazzjoni li dik il-mara li jkollu qudiemu jekk jażilha għal dak il-job tista' toħroġ pregnant u allura jista' jkollu jħallas il-maternity leave fil-waqt li min-naħa ta' raġel m'għandux dak it-tip ta' piżijiet. U allura il-miżin ġieli b'mod konxju li huwa legali, imma ġieli b'mod konxju, ġieli b'mod unconscious, ġifieri niġu f'sitwazzjoni fejn il-miżin jixaqleb dejjem lejn ir-raġel. Ir-riforma li għandna f'moħħna hija li l-cost tal-maternity leave jiġi spread fuq il-ħaddiema kollha, nisa u irġiel, jiġi spread fuq l-employers kollha, irrispettivament minn min jimpjegaw, biex allura inti timpjegax mara jew timpjegax raġel, il-kost għalik jibqa' l-istess. U dan huwa l-spreading tal-piece tal-maternity leave fost l-irġiel u n-nisa kollha tiġi pratikament spiża żgħira ħafna għal l-employers across the board, min jimpjega aktar nisa ovvjament ħajjifranka aktar, min jimpjega aktar irġiel ħajkollu jħallas dik ix-xi ħaġa aktar, imma meta tifrixxa fost il-working population kollha tiġi żieda illi hija waħda affordable ħafna. Il-punt tagħna f'dan ir-rigward huwa wkoll li s-sieda fin-nisa fil-post tax-xogħol hija l-ewwel parti minn proġett ekonomiku ikbar tagħna u ta' riforma soċjali akbar li wkoll ħajibda issa fil-tieni parti ta' din is-sena u li kien ippjanat u issa ħnibdew naħdmu fuq u għat-tieni parti ta' din leġislatura li hija riforma fil-pensjonijiet. Riforma fil-pensjonijiet li ma tistax tkun ir-riforma li ttemm ir-riformi, imma trid tkun xi ħaġa ongoing, xi ħaġa li nħarsu leha b'mod permanenti b'istruttura b'mekkaniżmi li jkunu ċari. Aħna għandna żewġ red lines meta nitkellmu dwar riforma fil-pensjonijiet. L-ewwel red line li maħniex ħanaqsmu huwa dik illi tiżdied l-età tal-pensjoni. Aħna ma naqblux illi terġa' tiżdied l-età tal-irtirar f'dan il-pajjiż. It's more than enough illi issa bil-riforma li kienet saret fl-2006 diġà żdiedet l-età tal-irtirar. It-tieni red line hija dik li ma naqblux li tiżdied il-bolla, speċjalment li tiddaħħal il-second pillar. Ġifieri li tiżdied il-bolla jew fil-bolla tan-National Insurance jew inkella trid bil-fors tixtri pensjoni privata. Dik hija xi ħaġa li aħna ma naqblux magħha. Allura qed nabsu fuq it-tielet triq hija li żżid il-parteċipazzjoni fid-dinja tax-xogħol ħalli jkollok pool akbar ta' ħaddiema illi qegħdin jħallsu sabiex ikunu jistgħu jiffinanzjaw il-pensjonijiet. U hemm ukoll il-kwistjoni tal-gender ħad tidħol b'mod ewlieni fir-riforma tal-pensjonijiet għax mill-analiżi li qiegħda ssir fost l-aktar persuni li huma vulnerabbli meta niġu għal pensjonijiet u li għandhom pensjoni baxxa huma n-nisa. Huma n-nisa, speċjalment nisa li għandhom jobs part-time u li minħabba in-natura tal-soċjetà kif qiegħda tevolvi m'għandhomx l-opportunità jew ma kellhomx l-opportunità li jkollhom job full-time f'ħajjithom. Dawn jispiċċaw ikkundannati li jkunu m'hemmx kelma oħra x'nuża foqra fix-xuħiethom. Wara li jkunu għamlu snin sħaħ jagħmlu l-aktar jobs ibsin u ħafna drabi l-iktar nisa li jkunu vulnerabbli f'dal qasam mhumiex nisa professjonisti imma huma nisa li jagħmlu l-aktar jobs umli. U aħna fid-dover illi dawn in-nisa nipproteġuhom u ngħinuhom ħalli jkollhom xuħija aħjar. Inħarsu wkoll b'mod
holistiku, naħseb fl-ewwel sentejn irid nirrimarka il-kisbiet li rnexxielna nagħmlu fil-qasam tas-saħħa. Qasam tas-saħħa fejn uritna sitwazzjoni ta' mediċini out of stock f'livelli inaċċettabbli, kellna medja ta' 130 mediċina out of stock kull ġimgħa u kien jingħad lilna li anke l-grocer kien jkollu il-piżelli out of stock aħseb wara l-mediċini xi ħaġa paragun li aħna għalina ma kienx aċċettabbli. It-tieni punt il-waiting list tas-surgeries differenti. It-tielet punt huwa fatt strutturali illi għandna sptar li huwa iżgħar mill-isptar ta' qablu. U meta kellna diġà problemi f'St. Luke's biex ikun hemm biżżejjed postijiet, Mater Dei tajjeb kemm hu tajjeb, għandna kemm għandna nistajbin, għandna kemm għandna makkinarju tajjeb, m'hemmx post biżżejjed. U dik hija stat ta' fatt. Minn dawn it-tlet problemi ewlenin bdejna billi iffukajna l-ewwel net dwar il-mediċini. Il-mediċini llum il-ġurnata mod strutturat, bidliet fil-procurement procedures, bidliet fis-sistema tal-stock management, bidħul ta' sistemi li jintużaw fil-industrija privata f'dak li għandu x'taqsam ma' stock management u emergency supplies, irnexxielna illi innaqsu l-livell ta' mediċini out of stock minn medja ta' 130 fil-ġimgħa għal 5 mediċini biss out of stock kull ġimgħa. Illi min għandu dik il-mediċina li tkun out of stock xorta għalih jew għalija mhux biżżejjed, imma meta nara il-figuri li minn 130 item insilna l-5 items biss li huma out of stock, naħseb illi f'sentejn dak huwa improvement kbir illi għadna rridu mbagħad inkomplu naħdmu fuqu biex issa dal-waqt ħaninniedu il-fażi l-ġdida ta' dan il-proġett dak li għandu x'jaqsam mal-POYC bi proġetti pilota sabiex iwasslu l-mediċini fid-djar tan-nies. Kif fil-fatt wedna għal każ tal-persuni li huma anzjani jew persuni li għandhom problemi ta' mobilità. It-tieni parti tal-problema, it-tieni kolonna tal-problema hija dik li għandha x'taqsam mas-surgeries, mal-operazzjonijiet u mal-waiting lists. Hemmhekk nista' nirrapporta progress f'ċerti joqsma u nuqqas ta' progress sodisfaċenti f'oqsma oħra. Nistgħu nirrapportaw b'sodisfazzjon kbir li jekk fil-qasam tal-kardjoloġija, fil-qasam tal-operazzjonijiet tal-qalb u tal-proċeduri li għandhom xaqsmu mal-cardiac surgery, hemmhekk il-waiting list spiċċaw pratikament għal kollox. U issa persuni jeqdew fi ftit tal-jiem biss. Ringrazzjament kbir lill-professjonisti u dak kollha li ħadu f'idejhom dal-qasam. L-istess mod nista' nirrapporta tnaqqis drastiku ħafna fil-waiting list li għandhom xaqsmu mal-oftalmoloġija, mal-kura tal-għajnejn, fejn fost oħrajn katarretti u operazzjonijiet oħra qegħdin għaddejjin b'ritmu maġġel immens fejn il-waiting time tas surgeries irnexxilna naqtaw b'mod drastiku ħafna. Ġifieri minn snin għal xhur u issa qed nimmiraw biex minn xhur jiġi għal ġimgħat. It-tielet parti li għadna rridu naħdmu ħafna iktar fuqha huwa dak li għandu x'jaqsam ma' l-ortopedija. Jiġifieri dak li għandu x'jaqsam ma' l-operazzjonijiet tal-għadam, hip replacements, knee replacements, affarijiet li huma operazzjonijiet delikati. Hemmhekk ma naħsibx nistgħu nirrapportaw biżżejjed progress huwa qasam fejn flimkien mal-professjonisti fih ħankunu qegħdin naħdmu aktar, speċjalment permezz ta' public-private partnerships illi ħankunu fil-qafas tal-ideja ġodda ta' public-private partnerships illi qegħdin inniedu inkunu nistgħu nittakiljaw din it-tip ta' problema. Fil-fema tiegħi għandna possibilità enormi fil-qasam tal-mediċina u fil-qasam tas-saħħa. Fejn jekk naqdu flimkien il-qasam tas-saħħa, il-qasam tal-edukazzjoni, inħarsu lejn l-infrastruttura li għandna f'pajjiżna, il-possibilità ta' infrastruttura ġdida li jista' jkollna f'pajjiżna, il-lokazzjoni ġeostrateġika tagħna, nistgħu nbiddlu l-qasam tas-saħħa tagħna li huwa diġà wieħed tajjeb għal wieħed illi jattira investiment barrani u investiment ġdid. Jista' jkun a new growth sector. Jista' jkun settur fejn ikollna investiment ġdid. Diġà qed naraw investituri privati barranin li qegħdin iħarsu lejn investimenti diġà jeżistu f'pajjiżna
biex jagħmlu minn pajjiżna jaraw il-potenzjal ta' medical tourism li ħabbjaw ċertu servizzi f'pajjiżna jien ngħid u qegħdin naħdmu f'dik il-linja illi konna PPPs li permezz tagħhom anka l-gvern jista' jidħol mas-settur privat ħalli jipprovdi ċertu servizzi. U qed nitkellem dwar public-private partnerships, irrid nisħaq dwar il-fatt illi sħubija mal-privat hija essenzjali għall irkupru tal-ekonomija u għat-tkabbir ekonomiku illi għamilna fl-aħħar żmien u fix-xhur li ġejjin ħankomplu nħabbru aktar inizjattivi fejn qegħdin nagħtu spazju lill-privat. Bdejna b'Lene Malta, dal-waqt u għaddejjin bil-konklużjonijiet ta' taħdidiet fir-rigward ta' shipbuilding, tal-ex shipbuilding site, għandna numru ta' inizjattivi oħra li tħabbru fil-budget fejn nemmnu li permezz tal-privat nistgħu inwasslu għal numru ta' konklużjonijiet, numru ta' investimenti ġodda u li għamlu sens għal pajjiżna. Hemm ħafna affarijiet oħra li għamilna f'dawn is-sentejn, il-fatt li daħħalna unionization għal korpi dixxiplinati fejn fl-aħħar jiem ġiet iffirmata l-liġi fejn issa l-pulizija, s-soldati, il-membri tal-korpi dixxiplinati jistgħu jsiru membri ta' trade union tal-għażla tagħhom. Li hija riforma li tolqot forsi numru żgħir ta' nies imma riforma soċjali oħra kbira li żżid id-drittijiet tal-ħaddiem. Hemm ħafna affarijiet oħra li għamilna, naħseb ma' frott ta' ambizzjoni li nsiru l-aqwa fl-Ewropa u li ħafna ħasbu li hija impossibbli. Ma jfissirx li aħna perfetti, naħseb li għamilna żbalji, naħseb li mill-żbalji rridu nitalmu, imma naħseb ukoll li għamilna ħafna tajjeb gburin bir-riżultati li ksibna u aħna konvinti, aħna reżoluti, għandna l-enerġija, għandna l-ambizzjoni, għandna l-ottimizmu li ħajwassalna biex fil-kumplament tal-leġislatura fit 3 snin li ġejjin ħankunu qegħdin niddeliverjaw ferm aktar u ferm aħjar milli għamilna fl-ewwel sentejn fejn fil-verità diġà wettaqna ħafna.